Il-fatt li aġenzija tal-kreditu internazzjonali oħra darba il-Fitch għazlet li jiddawwar l-outlook għal pajjiżna wieħed stabbli, jiġifieri tajjeb, għal pożittiv, jiġifieri ferm aħjar, huwa konferma ta' dak li jħossu l-Maltin u l-Awċin, il-familji u n-negozji fi bwiethom li jafu li hawn ix-xogħol, li jafu li hawn il-ġid, li jafu li bdejna minn sitwazzjoni ta' ekonomija qed tistaġna. Ta' qatt hija tiegħla u dawwarna dan kollu biex illum għandna l-aktar ekonomija li qed tikber fl-Ewropa, l-inqas rata ta' qatt fl-Ewropa, l-inqas rata ta' żgħażagħ qiegħda fl-Ewropa. Qegħdin noħolqu middle class ġdida fejn naqqasna b'erbgħin fil-mija dawk il-persuni li qegħdin jgħixu fuq ir-relief u issa żidna b'erbatax fil-mija n-nies li jaqelgħu u qegħdin fil-kategorija tal-klassi medja. Dan kollu ma għamilniex waħedna. Għamilniex bis-sforz kollettiv ta' dan il-poplu biżel illi għandna, imma li rrid ngħid huwa l-messaġġ tagħna huwa li fadal ħafna xi jsir. U dan is-suċċess li ksibna mhuwiex il-punt tal-wasla, imma huwa il-punt tat-tluq għal suċċessi ferm ikbar. Jiena li ġej nara sitwazzjoni fejn l-ekonomija tagħna tkompli tikber, fejn il-ġid tkompli jitkabbar u fejn il-ġid jitqassam aħjar fost kulħadd. Illi fil-waqt li qed naraw tant nies, tant familji mixjin il quddiem tant żgħażagħ jisibu postijiet tax-xogħol, iridu naħsbu fil-persuni li għadhom qed jgħixu fil-faqar, faqar li tajnih l-ewwel daqqa fa' 10 snin, imma faqar li qed irridu inkisruh minn pajjiżna. Dik hija l-viżjoni tagħna u dak kollu li qed jgħidu l-Aġenziji Internazzjonali li ma jarawwiċ l-ebda politiku, jibbażaw ruhom biss fuq il-fatti u l-fatti qed jgħidu li Malta għandha din l-ekonomija b'saħħitha. Dan kollu iżda huwa rifless mhux biss dak li qed jgħidu l-esperti internazzjonali, ma f'dak li qed jħossu l-Maltin u l-Awċin fi bwiethom fil-ħajja tagħhom ta' kuljum.